برنت كاميليري تولد في 1988 وتربى جوا الرهال تالأعلى لستس رهال اللي تيو اللي مواي سيرفي بحالة سنتكم. ورا اللي رċċieva l-edukazzjoni primarja u sekondarja ġewwa Għawdex, fl-2006 huwa beda jsegwi l-kors separit ġewwa l-Università ta' Malta. Kellu wkoll l-opportunità li jistudja fl-Università ta' Kentucky ġewwa l-Istati Uniti, esperjenza li komplet immaturraħ bħala persuna. Il-graduazzjoni mill-kors separit fl-2011 tibqa' waħda mill-iktar memorji għeżiż għalih għax fissret il-frott ta' ħafna snin ta' xogħol, studio u sagrifiċċju. Beda jinvolvi ruħu fil-politika ta' età żgħira. Serva bħala president tal-Forum Żgħażagħ Laburisti tal-Fera Għawċija kif ukoll bħala segretarju tal-Kumitat tal-Partit Laburista tar-Raħal tal-Qala. Bl-involviment tiegħu fil-politika huwa segwa l-passi ta' membri oħra fil-familja tiegħu. Fil-fatt nannuh Angelo Camilleri, magħruf bħala l-bidiq, serva bħala deputat parlamentari laburista għal diversi snin. Aktar tard missieru il-Mikpi Anton Camilleri serva għal 9 snin konsekuttivi bħala kunsillier fil-Kunsill Lokali tal-Qala. Wara t-telfa ta' missieru huwa ħass li kellu jkompli fuq il-passi u l-ħidma tiegħu u kien għalhekk li fl-2012 ikkontesta għall-ewwel darba l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Qala fejn ġie eletta bħala l-ewwel sindku laburista ta' din il-lokalità u sar wieħed mill-iżgħar sindki ġewwa pajjiżna. Taħt it-tmexxija tiegħu, il-Kunsill qiegħed jaħdem fuq diversi proġetti infrastrutturali fosthom numru ta' toroq ġodda, park rekreattiv ġdid tal-familja iffinanzjat kollu mill-fondi Ewropej kif ukoll xogħol estensiv fuq il-ground tal-futbol sabiex iż-żgħażagħ għalin ikunu jistgħu jippratikaw id-delizzju tagħhom f'ambjent aħjar u aktar adattat. Bħala żagħżugħ hemm hemm ħafna fil-kapaċitajiet taż-żgħażagħ u għalhekk kunsill immexxi minnu qiegħed jinvolvi ż-żgħażagħ f'numru ta' attivitajiet li jsiru matul is-sena. Meta ġielet bħala sindku tar-Raħal tal-Qala għalkemm ta' età żgħira huwa daħal għal din ir-responsabilità b'determinazzjoni kbira u wara l-kapaċitajiet tiegħu sa mill-bidu nett. Clint huwa persuna qrib in-nies u jħobb iżomm kuntatt regolari mar-residenti ta' dan ir-raħal. Għal Clint, il-politika hija għodda li biha jista' jkun ta' servizz għal ħadd ieħor. Jemmen fis-stil ta' politika moderna politika li lim mid-diviżjoni fuq bażi ta' kuluri. Iżda stil ta' politika li jpoġġi lill-politiċi għad-dispożizzjoni ta' kull ċittadin, Malti jew Għawċi mingħajr ebda tip ta' differenza. Huwa propju dan il-prinċipju li fuqu jmexxi l-ħidma politika tiegħu. Il-kuntatt man-nies għalih huwa essenzjali għaliex dan jgħinu jiffoka l-ħidma tiegħu fuq dawk l-aspetti li tassew jistgħu jħallu effett pożittiv fuq dawk ta' madwaru. Matul is-snin li nafu l-klient nafu bħala persuna mimli enerġija u determinazzjoni biex iwettaq dak kollu li jemmen fih. Fuq kollox iħobb jisma u jarbel l-opinjonijiet ta' kulħadd. Nemmen li klient jista' jkun vuċi verament f'saħħitha għal pajjiżna fuq livell Ewropew. Il-kandidatura għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew hija għalih opportunità li biha ser ikun qiegħed jifrex il-ħidma politika tiegħu fuq bażi nazzjonali. Għalhekk laqa l-istedinna li jammillu l-Prim Ministru Joseph Muscat b'entużjażmu u konvinzjoni għax jemmen li verament jista' jagħmel id-differenza kemm il-darba l-elettorat jagħtih il-fiduċja tiegħu fl-elezzjoni ta' Mejju li ġej. Enerġija u impenn lest jaħdem fuq dawk l-aspetti l-aktar importanti għal pajjiżna. Fuq kollox, bħala żagħżugħ jixtieq jara li ż-żgħażagħ Maltin u Għawċin ikollhom aktar opportunitajiet ta' studju u xogħol f'pajjiżi oħra Ewropej. Aċċettajt li nkun kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew illa li x'nemmen wirid naħdem sabiex nara l-poplu Malti u Għawċi jħossu verament aktar viċin tal-Unjoni Ewropeja. Hija proprju din il-bażi li fuqha flimkien mat-tim ta' madwari ser naħdmu u nibnu din il-kampanja. Matul ix-xhur li ġejjin irid inkompli nkun viċin tagħkom iż-żgħażagħ l-istudenti
l-anzjani, il-ħaddiema u jivanke is-sidin tan-negozji. Nemmen u rrid inkompli niltaqa' magħkom sabiex naqsam dak li jiena nemmen fih kif ukoll nieħu il-messaġġ tagħkom dwar x'tixtiequ minna il-politiċi. L-opinjoni tiegħek tgħin lili naħdem favur Ewropa li verament tilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħek. Iva bħeġġa u b'impenn konvint li flimkien nistgħu nagħmlu d-differenza.